Gvern ġdid nazzjonalista se jaċċerta kundizzjonijiet aħjar għall-impjegati fis-servizz pubbliku għaliex dawn il-ħaddiema huma essenzla tal-amministrazzjoni pubblika li jagħtu s-servizzi tal-gvern. Pedina kruċjali għal dan huwa bla dubju is-servizz pubbliku li fl-aħħar snin iż-żarma fejn ħafna mill-ħiliet u t-talenti li hemm fih twarbu biex ġie miżawd bil-persons of trust. Weduna il-meritokrazija u tawna il-nepotiżmu. Aħna ser nerġgħu nagħtu id-dinjità lura lis-servizz pubbliku. Fil-viżjoni tiegħu il-Partit Nazzjonalista iddedika kapitlu sħiħ għas-settur pubbliku u fassal pakkett speċjali ta' miżuri li ġew żviluppati fil-cluster tas-servizz pubbliku. Inwedu li minflok il-miljuni li qed jitberbqu bħalissa għas-salarji esaġerati tal-pożizzjonijiet inutli ta' fiduċja għan-nefqa diskrezzjonali u għad-direct orders ta' inkarigi esterni żejda, ser nagħtu allowance lil frontliners kollha. Fosthom lil ħaddiema tal-kura tas-saħħa, dawk fl-oqsma soċjali, lil edukaturi kollha u lil ħaddiema fil-korpi dixxiplinati bħala bonus annwali ekwivalenti għas-salarju bażiku ta' 4 ġimgħat tal-impjegat rispettiv. Fost il-miżuri li tkellem dwarhom Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet u semma kif hemm bżonn trasformazzjoni li jkollha l-impenn politiku fl-ogħla livell. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif din il-miżura ser tiffinanzja lilha nnifisha għaliex ser tiġi iffrankata l-ħela. Bernard Grech wiegħed li l-politika tal-outsourcing imħaddma mill-gvern ser tinbidel biex attivitajiet li huma fiċ-ċentru tal-operat tal-gvern ma jibqgħux ikunu sors ta' diskriminazzjoni sponsorjata mill-gvern. Il-kunċett ta' equal pay for equal work ser jitħaddem l-ewwel fl-entitajiet tal-gvern biex iservi ta' mudell. Gvern immexxi minn Bernard Grech jirrevedi u jtejjeb l-iskali tal-pagi tal-ħaddiema kollha tal-gvern dan filwaqt li jassigura li ftehim kollettiv ġdid ikun konkluż 3 xhur qabel ma jiskadi. Il-Partit Nazzjonalista se jintroduċi qotja ekwivalenti għal sena paga eżenti mit-taxxa ta' dħul lil ħaddiema tal-gvern li jirtiraw u ser jippremja l-bżulija permezz ta' sistema ta' performance bonus li tippremja l-produttività u l-ħidma fis-servizz pubbliku. Bernard Grech spjega kif ser isaħħaħ il-family friendly measures billi jimplementa pakkett ta' inizjattivi ta' bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol fl-ewwel 6 xhur ta' gvern ġdid. Ser jissaħħu miżuri ta' telework u remote working b'minimu ta' ġurnata telework u massimu ta' 4 tiem. Fil-każ ta' ħaddiema Awċin li jaħdmu f'Malta, il-minimu jkun jumejn fil-ġimgħa. Gvern tal-Partit Nazzjonalista ser idaħħal miżuri għal flessibilità akbar fosthom l-użu ta' aktar ġranet ta' sick leave biex ħaddiema jieħdu ħsieb lil ulidhom ma jifilħux jew raba anzjani morda tagħhom. Dan l-istess f'każijiet fejn ħaddiema jridu jakkumpanjaw ulied u qraba għal trattament barra minn Malta.